Skont investituri fit-turiżmu b'mod partikolari fil-lukandi, il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi għadda ġimgħa jistaħba milli affaċċja talbiet konsistenti mill-industrija sabiex iwieġeb għal dak li żvelat il-mument il-ħadd li għadda. Fil-fatt jidher li żewġ laqgħat li jkunu pjanati l-ġimgħa li għaddiet bejn Konrad Mizzi u negozjanti fil-qasam turistiku tħassru ħesren propju wara li l-mument żvelat li l-Ministru Konrad Mizzi għadu għaddej bin-negozjati biex il-Grupp Corinthia xorta qed jagħmel merda kbira ta' art f'San Ġiljan bi prezz redikolu. Konrad Mizzi diġà kien ipprova jressaq il-kuntratt li jagħti dritt lil Corinthia biex tieħu art u fuq attellatorji ta' appartamenti lussużi għal bejħ quddiem il-Kumitat Parlamentari għal verifika. Iżda l-Oppożizzjoni Nazzjonalista waqfitu milli jagħmel dan u l-Gvern kellu jirtira l-laqgħa b'mod indefinit. Il-Grupp Corinthia għandha ċens fejn sissa hemm il-lukanda Redis Blue, iżda l-Gvern lest jagħtiha l-art biex minflok ma tiżviluppa għal skopijiet turistiċi tbieħ fuq għal appartamenti bidħul ċert ta' €1,000,000. Biex dan iseħħ, il-Parlament irid jaċċetta li l-poplu Malti jċedi l-art tiegħu lil privat biex fuqha jinbnew u jinbijaw l-appartamenti. U minkejja li l-art f'San Ġiljan ġie stmata li tiswa €700 miljun, Konrad Mizzi jrid iċedija għal €51 miljun biss. Sa dan it-tant minn Kastilja għaddejjin manuvri biex negozjanti li jagħmlu r-riċerka tagħhom sew ma jibqgħux għaddejjin bil-pjan tagħhom li jdaħlu talba formali quddiem l-Unjoni Ewropea biex twaqqaf il-Gvern milli jagħti l-art f'San Ġiljan lil Grupp Corinthia mingħajr serħa għall-offerti kif ukoll bi prezz hekk baxx. In-negozjanti li huma lesti li jmexxu bit-talba tagħhom qed isostnu li tali qogħdja ta' art pubblika tmur kontra r-regoli tal-Unjoni Ewropea li ma tħallix Gvern jissussidja kumpaniji kemm pubbliċi kif ukoll privati. Ta' Kastilja jafu li jekk issir din it-talba, il-pjani tagħhom li jaqdu lil tal-Corinthia jisfaxxaw fix-xejn. Kien proprju għalhekk li Konrad Mizzi żamm il-ftehim mal-Corinthia moħbi biex ma jqumux iwierfen qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali fil-25 ta' Mejju li ġej. Sa dan it-tant fuq livell differenti jirriżulta li dak li kien ippubblikat nhar il-ħadd fil-mument xejn ma niżel tajjeb ma' membri fil-kabinett ta' Joseph Muscat li qed jargumentaw li dan l-iskandlu ġdid lejliet l-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej żgur li ma jagħmlux ġdid lill-Partit Soċjalista. Fl-ewwel diskors tiegħu il-President George Vella għamilha ċara li l-ħarsien tal-governanza tajba il-priorità kif ukoll ħassib li jsemmi l-protezzjoni tal-ambjent. Żewġ vleġġet ċari ħafna lil Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru Konrad Mizzi. Sa dan it-tant fost dawk li tkellmu kontra l-ftehim sigrid biex tgħaddi l-art pubblika lil Grupp Corinthia hemm ukoll l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin li qalu li dan il-ftehim se jkisser is-suq tal-proprjetà Maltija għaliex il-Corinthia se jkollha vantaġġ fuq żviluppaturi oħra li l-art ikollhom jixtruha bil-prezz tas-suq u mhux sussidjata mill-Gvern. Anke Times of Malta fil-faċċata qed tikkonferma t-tieni tentattiv tal-Ministru Konrad Mizzi li qed jaħmi dan id-deal tal-Corinthia.